Dan huwa pass kruċjali li nkunu eqreb biex nassiguraw li dawk kollha involuti fil-korruzzjoni li waslet għal qtil ta' Defni Caruana Galizia jitresqu quddiem il-ġustizzja. Ektenna l-MP Nazzjonalista David Casa permezz ta' stqarrija wara li ħarġet l-aħbar dwar żvilupp importanti marbut ma' 17 Black. Dan hekk kif sa fl-aħħar l-awtoritajiet Maltin sottomettew applikazzjoni kompluta l-Emirati Arab Magħquda. Intqal li f'April 2018 ġurnalisti investigattivi Maltin u internazzjonali kixfu r-rabta bejn il-kumpanija bbażata fid-Dubai 17 Black u l-kumpanija tal-Panama ta' Conrad Mizzi u Keith Kembri. Madankollu kien biss riċentament l-awtoritajiet Maltin issottomettew applikazzjoni kompluta l-informazzjoni l-Emirati Arab Magħquda. L-applikazzjoni kompluta tippermetti l-awtoritajiet tal-pajjiż biex jgħaddu informazzjoni b'mod uffiċjali. Dan huwa kruċjali biex jitresqu l-qorti dawk involuti fil-korruzzjoni u l-ħasil tal-flus marbuta ma' 17 Black. L-MP David Casa qal li hija tal-mistħija li għadda daqshekk żmien biex din l-applikazzjoni saret kif suppost u tenner l-awtoritajiet Maltin messhom assiguraw li l-applikazzjoni korretta saret b'mod immedjat wara li nkixfu d-dettalji. David Casa ilu sentej jaħdem biex jassigura li tingħadda l-informazzjoni neċessarja kollha l-Emirati Arab Magħquda.